Aħjar tkun ħabib milli bully. Hija din it-tema li ntażlet din is-sena għal kampanja tal-BOV Piggy Banks Brisq-Istrina. F'attività fil-Palazz ta' San Anton il-ħamis filgħaxija, Mirjam Vella Mart il-President tar-Repubblika qasmet ċertifikati ta' parteċipazzjoni li tfal bħala turija ta' apprezzament għas-sem tagħhom fit-tpinġijiet għal karusijiet li se jintużaw għal din il-kampanja. Mart il-President irringrazzjat lil kull tifel u tifla li bagħtu tpinġija tagħhom kontra l-bullying u li permezz tagħha qed jikkontribwixxu għal Malta Community Chest Fund. Fil-kompetizzjoni tal-Piggy Bank Campaign kienet miftuħa għall-istudenti kollha tal-primarja. It-tlet tpinġijiet li se jkunu fuq il-karusijiet intażlu minn bord magħmul minn studenti universitarji li qed jistudjaw l-istorja tal-arti. Il-karusijiet se jitqasmu fl-iskejjel lejn tmiem din is-sena bis-somma finali miġbura minnhom Brisq il-Community Chest Fund tiġi preżentata waqt l-istrina l-għada tal-miliet. Fit-19 sena mindu saret l-ewwel darba din il-kampanja inġabru aktar minn 2.6 miljun euro Brisq il-Malta Community Chest Fund.